L-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil ippretenda li jirċievi kumpens finanzjarju bħala parti mill-kawża biex tinfetaħ inkjesta ġenere fil-Panama Papers. Ir-rapportat dwar dan il-gazzetta kulħadd li qalet kif Busuttil irid idaħħal il-flus mill-istat għax il-menta li drittijiet tiegħu ġew miksura, anke jekk finalment il-qorti preseduta mill-imħallef Giovanni Grixti qatlu li dak kollu li allega kien mibni fuq spekulazzjoni u ma kellux provi. Il-gazzetta fakret li kienet il-qorti kostituzzjonali li ddeċidiet li l-imħallef Antonio Mizzi kellu jkompli jmexxi l-każ. Għalkemm iktar qabel l-imħallef Joseph McKean kien iddeċida mod ieħor, id-deċiżjoni nbidlet b'appell quddiem tliet imħallfin li flimkien iddeċidew li Busuttil ma kellux raġun. Li kien hemm bil-dwaru l-ħin kollu kien dak li Busuttil ma kellu ebda dritt tal-kumpens. Xi ħaġa li ma setax iniżżilha, tant li anke kien daħħal appell permezz tal-avukat Jason Azzappardi biex jinsisti li rid il-flus mill-istat. Il-qorti kostituzzjonali mhux tal-li ma bidlitx l-imħallef kif ritu, iżda spjegat ukoll għalfejn ma kellu ebda dritt ta' kumpens finanzjarju. Għax fuq kollox irriżulta li mhux tal-li ma kienx vittma, imma li l-vittmi kienu dawk li mar il-qorti jagħmel spekulazzjoni dwarhom, f'każ li seta' kellu konsegwenzi serji. Tant li din il-ġimgħa l-qorti kriminali ċaħdet it-talba ta' Busuttil biex ikunu investigati numru ta' persuni fosthom il-Prim Ministru, il-Ministru għat-Turiżmu u ċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru, biex bekk Busuttil reġa' tilef fil-qorti. Fil-waqt li għal darbohra r-riżulta li meta fl-2017 Busuttil kien ġew sejjer il-qorti mobbi bil-box files, dan ma kellhom l-ebda provi. Fil-fatt tul is-sentenza tagħha l-qorti qalet li Busuttil għamel biss allegazzjonijiet u semma biss persuni mingħajr ma indika bid-dettall il-fatti tar-reati li allega. Minkejja s-sentenza ċara tal-qorti, Busuttil għal darbohra attakka d-deċiżjoni finali tal-qorti għax ma ddeċidietx kif ippretenda li tiddeċiedi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.